Huwa skandalus meta tiddikjara li akkuża ta' tixħim waqgħet minħabba żball min-naħa tal-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg. Hekk stqarr bla tlaqliq l-editur tat-Times fil-ħarġa tal-lum fejn janalizza l-każ ta' tixħim mill-avukati ta' Jorgen Fenech fil-konfront tal-ġurnalist Ivan Martin. Martin kien qal fil-qorti li fit-tmiem il-laqgħa ta' 20 minuta fil-Belt Valletta f'Novembru tal-2020 Caruana Carin għadda flus kontanti valur ta' €500. Caruana Carin kien ammetta li kienet offruta remunerazzjoni u li offra l-flus biss għax qatt qabel ma kien affaċċa ġurnalist. Madana kollu, meta tat is-sentenza, il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Natasha Galea Xiberras osservat li għalkemm iż-żewġ avukati kienu ġew akkużati b'tixħim attiv, kompilazzjoni tal-provi kienet tikkonċerna dak ir-reat, l-Avukat Ġenerali kienet indika dispożizzjoni oħra tal-liġi. Il-Times tinsisti li l-Avukat Ġenerali għamlet taffiġa kbira f'dan il-każ u hawn isir appell qawwi biex tinġar ir-responsabilità. Tal-sentiment diġà ġie espress minn diversi opinjonisti akademiċi u anke mis-soċjetà ċivili. L-Avukat Ġenerali għandha tirreżenja stqarr l-editur tat-Times. L-editorjali jistaqsi wkoll x'se tagħmel il-Kamra tal-Avukati quddiem dan il-każ serjissimu illi fih kienu involuti żewġ avukati.